Magħna fl-istudio mhux l-ewwel darba li kellna il-dan il-guest tagħna u kemm importanti li ntaqgħu anke repetittivament ma' dawn il-mistednin li jkollna biex anke intom ukoll ikollkom iċ-ċans tifhmu iktar ta' is-suġġett xi jkun qiegħed jgħid u jingħad. Il-manager għall-komunikazzjoni Kane Said dalwaqt ukoll taraw l-informazzjoni kollha tagħna, Responsible Gaming Foundation, tilħquhom kull fejn taħsbu li hemm platform ħanajtek fuq l-internet, social media l-lum il-ġurnata kejn. Hija faċli ħafna. So, it's very reachable, ħanilħqukom żgur. War nofsinhar tajjeb lilek. Sallimlek Tiziana, sallimlek telespettaturi kollha. Iva, il-Fondazzjoni Tiziana temmen ħafna fuq is-saħħa tal-medja soċjali għaliex permezz tagħha nkunu nistgħu nwasslu l-għarfien lill-pubbliku hemm barra imma mhux għarfien biss viżavi il-vizzju tal-lob tal-azzard fuq il-problematiċi li jinħolqu mill-lob tal-azzard eċċessiv, eċċetera, imma wkoll noffru l-għarfien rigward is-servizzi ta' support tagħna. Il-wieħed 777 kif qed jidher fuq l-iskrin u kif ukoll jekk kif dejjem nirrepeti jekk persuna li tkun vittma tal-vizzju tkun tistħi is-semma leħena tkun tista' wkoll taċċessa iċ-chatline tagħna fuq il-website www.rgf.org.mt. Is-support qiegħed hemmhekk għandna aġenti imħarġa Tiziana. Nisimgħu il-karba tal-persuni jew inkella tal-persuni tal-madwar u noffru s-support tagħna bl-aħjar mod. Ekku. U jiena l-ewwel għadt it's very reachable. Ħanilħqu lil kulħadd żgur, jiġifieri dawk kollha. Illi anke forsi jgħidulek imma vera ma nafx minn fejn se nibda, ma nafx qed inħoss u hemm min isaqsi isma' dan il-partner tiegħi xi ħadd mill-familja, membru tal-familja, qed iħoss xi ħaġa hawn min isaqsi imma xi tħoss meta ikollok il-vizzju tal-lob tal-azzard? Hija mistoqsija valida immens u nisimgħuha mit-telefonati li nirċievu fil-call center tagħna. X'inhuma s-sintomi, Tiziana? Is-sintomi jvarjaw, imma first and foremost għandek dik il-kilba dawk il-ħsibijiet li dejjem iduru mal-logħba tal-azzard. Barra dik il-kilba ħsibijiet għandek ukoll l-attività soċjali li dejjem tibda tonqos, Tiziana. Il-relazzjonijiet tagħna mal-familja tagħna, mal-ħbieb tagħna, mal-kollegi tax-xogħol tibda tinduna li l-persuna li tkun għaddejja mill-vizzju tibda tnaqqas minn dawn ir-relazzjonijiet għaliex għax tibda tagħti importanza żejda lill-attività tal-logħba, lill-attività tal-logħb tal-azzard. Bit-tama, din tpoġġi dik l-attività Tiziana number one spot fir-rutina tagħha tinsa l-affarijiet l-oħrajn kollha li huma aktar importanti dejjem b'tama falsa. X'inhi din it-tama? T-tama li nerbħu l-flus kollha li tlifna u bit-tama li ngħixu ħajja ħafna aħjar minn dik li għandna il-famuża ħolma Tiziana li ikollna post aħjar, ikollna karozza aħjar, l-oġġetti materjalistiċi noħolmu li dejjem insaħħuhom. Noqogħdu attenti li ma naqgħux f'din ir-rutina li tista' twassal għal diversi reperkussjonijiet. Ekku, biex norbot ma' li qed nitkellmu dwaru, x'għandek tevita meta l-persuna ta' madwarek
Qed tilab b'mod eċċessiv, mela jiena indunajt li hemm xi ħaġa x'se nagħmel imma. Ekku, l-ewwel ħaġa mhux faċli, imma Mhux hekk. prova li ma titlifx it-tempra, ġifieri ma taqax f'predikazzjonijiet f'priedki. Teddid, pereżempju. Teddid b'ultimatums, pereżempju, jekk inti ma solvix il-problem li inti għandek sa tali data issib il-ħwejjeġ wara l-bieb. Każ minnhom kemm jista' jkun ma nenfasizzawx fuq in-negattività tal-persuna biss għax inti tkompli tkissirha. Kemm jista' jkun il-persuna nżommuha midħla tal-uliet. Jiġifieri dan ma jfissirx li għax għandu vizzju il-vizzju ħajrtuh uliedu jew inkella rridu noqogħdu attenti jew inkella dit qisu xi marda xi influenza li tintiret minn missiera tfal jew mill-omma tfal. Jiġifieri noqogħdu attenti li l-persuna nżommuha fl-ambjent tal-familja. Importanti wkoll li ma nitfgħux totalment f'dell ikraħ f'għajnejn it-tfal tagħna. Jiġifieri l-tfal tagħna għandna nedukawhom biżżejjed, nitkellmu magħhom li anke jekk il-ġenitur ikun għaddej mill-vizzju ma waqgħetx id-dinja. L-importanti li l-persuna avvizzjata tfittex is-support. Affarijiet oħra li m'għandniex nagħmlu li b'eżempju nittrattaw il-persuna li qisu mhu qed jiġri xejn. Importanti u iva ma ġara xejn jew inkella nitfgħu il-vizzju dejjem niskużaw il-persuna. Eżatt, bil-kontra. Dawn kollu affarijiet li inħeġġeġ li l-kull min jixtieq isaqsihom dawn il-mistoqsijiet anke jċempel fuq il-linja ta' support tagħna 1777 u jsaqsi m'hemmx għalfejn ikollok il-vizzju biex iċċempel imma anke biex ikollok daqsxejn ta' informazzjoni tizzjoni. Għalhekk nenfasizzaw fuq logħob responsabbli. Ġieli tkellimna dwarha wkoll, binjelek imma jiena mmur darba fil-ġimgħa jinnaf nilab biljet jew nieħu prima whatever qed jiġu f'moħħi għax ma tantx jiena mitħla ma logħob responsabbli dak hu il-logħob eċċessiv, kull ħaġa eċċessiva mhix tajba. So f'dan il-każ qed nitkellmu dwar il-logħob responsabbli. Għaliex tissejjaħ hekk? Ara, kif qed tgħid tajjeb ħafna inti kull attività li nagħmlu f'ħajjitna nistgħu nattwawha b'eċċessività. U tista' tgħid 9 minn kull 10 każi kull ħaġa li nagħmlu b'mod eċċessiv tispiċċa bl-Ingliż jgħidlek it backfires on the person, jiġifieri jekk inti taħdem b'mod esaġerat tispiċċa b'riperkussjonijiet jekk inti tgawdi b'mod esaġerat tispiċċa b'reperkussjonijiet. Importanti li nżommu il-bilanċ. Fejn jidħol il-logħob tal-azzard, importanti li jkun hemm kontroll fuq il-ħin u kontroll fuq il-flus. Kif dawn il-limitazzjonijiet, il-kontrolli jibdew jinqabżu bil-mod, il-mod sfortunatament nibdew niftħu t-twieqi għal riperkussjonijiet mentali, soċjali, riperkussjonijiet psikoloġiċi, finanzjarji. Jekk natwaw l-attività b'responsabilità u b'budget u b'limitu ta' ħin ma fiha xejn ħażin, anzi l-attività tkopri rikreazzjoni soċjali, tiltaqa' man-nies u fiha l-pożittiv tagħha wkoll. Li tajjeb li nitkellmu fuq il-pożittiv ukoll. Proset kien il-ħin kontra tagħna, imma naħseb tajna firxa ta' informazzjoni li persważa waslet fid-djar ta' daw kollha li qegħdin jarawna u jisimgħuna. Jekk taħsbu li għandkom bżonn nistaqsu xi tip ta' mistoqsija ħadd mhu se jgħid fuqkom, ħadd mhu se jgħid li waqajtu għaċċajt, ġifieri din naħuha minn rasna.
qabdu in-numru 1777 ċemplu u saqsu għax hekk b'dak il-pass tkun diġà qed tgħin ftit minn dak illi jista' jkun għaddej. Grazzi ħafna Kejn lilek. Tista' tibqa' hawnhekk magħna li aħna nifqu għal waqfa qasira intom ħadd tkomplu segwuna għax imbagħad inkomplu. Ibqgħu hemm.